Insemmilkom merħba mill-ġdid tal-programm News.Mt. L-ewwel tema tagħna illejla hija l-edukazzjoni. Infatti tkellimna ma' studenta li ibbenefikat minn waħda minn żewġ skemi. Qed nitkellmu dwar l-iskema Masterit u oħra bl-isem ta' Endeavor. Lan tagħhom huwa li l-edukazzjoni terzjarja tkun aċċessibbli għal kulħadd u dejjem aktar ta' kwalità tajba. Ejja naraw. Li tkompli bl-istudji tiegħek f'livell ta' masters jew dottorat, illum il-ġurnata sar proċess importanti fil-ħajja ta' student li jwassal għal kwalifika iktar prestiġjuża. Iżda dan il-proċess huwa wieħed li jirrikjedi passjoni, impenn u anki flus, tant li dak li jkun isiba diffiċli biex jagħmilha waħdu. Minn barra s-sodisfazzjon li jġib miegħu iċ-ċertifikat, kwalifiki ta' dan it-tip huma essenzjali fis-suq kompetittiv tal-lum, speċjalment jekk wieħed jaspira li joffri l-kapaċitajiet tiegħu fuq skala internazzjonali. Quddiem din ir-realtà l-Gvern reġa' fetaħ opportunità ta' għajnuna finanzjarja għal dawk li jixtiequ jkomplu l-istudji tagħhom f'livelli ogħla. Il-programmi ta' boros ta' studju Masterit u Endeavor joffru għajnuna finanzjarja u edukazzjoni terzjarja tal-aħjar kwalità lil dawk li jixtiequ javvanzaw fl-istudji jew riċerka tagħhom hawn Malta. Żewġ programmi li jagħmluha iktar faċli biex dan il-proċess li jirrikjedi tant xogħol ikun wieħed iktar tranquill għall-istudent. Ftit tal-ġimgħat tħabbret it-tieni sejħa għall-iskema Endeavor biex iktar studenti jingħataw din l-opportunità. L-investiment totali ta' din l-iskema jammonta għal madwar 7.5 miljun euro, kollha ġejjin minn fondi soċjali Ewropej. Josephine Sultana fiħdan il-Ministeru għall-Edukazzjoni tgħid li l-finanzjament se jingħata fil-programm Endeavor huwa wieħed sostanzjali. Fil-każ ta' Masters l-applikanti tagħna jkunu jistgħu jibbenefikaw minn pakkett ta' 8,000 euro fis-sena plus benefiċċji oħrajn fil-waqt dawk li jkunu qed jistudjaw part-time jew by distance learning fil-każ ta' masters u dawk li huma f'livell numru 7 ikunu 8,000 fuq il-programm sħiħ li jkunu qed jiffollowjaw. Fil-każ ta' dawk li huwa level 8 dawk li se jkunu qed jistudjaw full-time se jkunu qed jibbenefikaw minn pakkett ta' 10,500 euro fis-sena, kif ukoll l-oħrajn li jkunu qed jiffollowjaw programmi full-time u by distance learning dawk għandhom 20,000 li tiġi mqasma fuq il-programm kollu. L-iskema tappoġġja b'mod partikolari r-riċerka fix-xjenza u t-teknoloġija, turiżmu, life sciences u creative industries iżda mhux biss. Iż-żewġ gruppi għandhom priority areas differenti u żgur li wieħed jista' jagħmel ir-riċerka tiegħu u jara taħt liema priority area jiffitja. Taħt din l-iskema qed inkunu qed nofru boros ta' studju għal żgħażagħ u adulti li jixtiequ jkomplu l-istudji tagħhom fil-livell ogħla, fil-livell terzjarju. L-imħabba x-xjenza u r-riċerka ilha karatteristika importanti f'Orjana Mazzitelli mindu kienet fl-iskola sekondarja. Fil-vjaġġ universitarju tagħha Mazzitelli komplit fuq il-bioloġija u kimika, iżda ma xtaqitx tibqa' hemmhekk. Programm ta' studju ta' livell ta' postgraduate steps li llum huwa magħruf bħala Masterit fetaħ opportunità għaż-żagħżugħa li tkompli bl-istudji tagħha faċilment. Studju partikolari u kurjuż ħafna fuq analiżi ġenetika u l-benefiċċji taż-żebbuġ ta' Malta. Wara proċess ta' applikazzjoni fuq is-sit ta' steps u verifikazzjoni ta' x'se tkun ir-riċerka tagħha u kif din se tkun ta' benefiċċju għall pajjiż, Mazzitelli ingħatat il-borża ta' studju fl-Università ta' Malta stess. Huma ħallsu lek il-bench fees, ġifieri reagents, affarijiet li tuża, affarijiet li għandek bżonn tixtri biex inti tkun tista' tagħmel ir-riċerka tiegħek fil-każ tiegħi, ġifieri għax jiena kif qedlek huwa lab-based, ġifieri jiena il-maġġoranza tal-flus ħajkunu free agents u chemicals u hekk. U anka għenuni ġifieri anka maintenance grant ġifieri, tagħmlu maintenance grant ukoll. Il-programm ipprovda mal-10,000 euro għar-riċerki tagħha li b'kollox damu sena u nofs biex jitlestew. Hija mbagħad għamlet sena taħdem full-time fil-qasam farmaceutiku, iżda l-kilba għal iktar riċerka u tagħlim qatt ma ħallita. Kont qed timmissi ħafna lab work u hekk u xorta riċerka li xtaqt. Tifhem, dejjem riċerka kienet toġobni. Fil-komperat tal-pharmaceutical, ġifieri, mhux li kont naħdem fiha jien.
it's factory based, tifhem, mhix riċerka, u Malta ma tantx jagħmlu riċerka għadhom fil-pharmaceuticals. So, isni kont naf li ħanbiddel xorta fl-istess sitwazzjoni ħanerġa' niġi. L-għajnuna finanzjarja se tibqa' miftuħa fil-ġimgħat li ġejjin. Bħalissa japplikaw, tajjeb li nfakru l-applikazzjoni tiegħu fis-6 ta' Lulju. Dan l-isfond Orjana Mazzitelli se tkompli l-istudju f'livell ta' dottorat f'dak li hu Cancer Immunotherapy li jinvolvi riċerka li timmira biex issib mezzi ġodda minn barra t-terapija li hawn bħalissa biex ikun miġġieled il-kanċer. Qed nipprova naħdem biex tibboostja flok tuża daw jew magħhom tuża wkoll. Tipprova tibboostja l-immune system biex inti jaraf aħjar il-kanser. L-immune system tal-bniedem jinduna li għandu xi ħaġa abnormali, ma xi kultant ma jkunx biżżejjed kapaċi jġilidlu jispiċċa jiddevelopja xorta l-kanser. Grazzi għall-iskema Endeavour, simili għal dak li jena ġib il-Masters, dan kien possibbli. Endeavour offra 6,000 euro fi flus biex din tkun tista' tixtri l-apparat neċessarju li qed jintuża għar-riċerka. Mazzitelli saħqet li kieku ma kienx għall-programm ma kienx ikun possibbli li d-dottorat tagħha jsir, speċjalment meta tqis li fis-6 xhur li ilha li bdiet id-dottorat diġà kellha bżonn tuża parti sostanzjali minn dawn is-6,000 euro. Jiena xtaqt nagħmel PhD ġifieri hawn Malta, li tkun diffiċli kieku żgur. Anka li ġifieri kieku kelli xogħol full-time, biex tħallas dawk il-flus kollha anke jkollok ġifieri paga ta' full-timer biex toħroġ dawk il-flus kollha reagents li nuża għoljin ħafna. Apparti minn hekk jiena qed naħdem part-time, alright, paga ta' part-time mhux paga ta' full-time, però almenu qed ngħaddi bħala ħajja speċi qed ngħaddi dik kif ukoll għandi il-maintenance grant, ġifieri ninsab bħal hekk komda. F'suq kompetittiv bħal tal-lum huwa ideali li wieħed ikollu l-kwalifiki għoljin bħal huma masters u dottorat. Iżda d-deċiżjoni primarja ta' dak li jkun jekk għandux jibda jistudja f'livell daqshekk għoli hija diffiċli ħafna, speċjalment jekk wieħed ikollu xogħol fiss u jgħix ħajja komda. Mazzitelli għandha dan il-parir. Trid tkun ċerta, mhux kemm taqbad u tajt ħa nagħmel PhD biex ikolli isem qabel xi ħaġa qabel ismi. It's a big commitment, it's a huge commitment, apparti minn hekk ħatkun limitata finanzjarjament. Il-focus iswi li tkun fuq, ma nistax ikollok as such affarijiet oħra li ħajaħdulek commitment ukoll. Ġifieri it needs to be inside, vera ma tixtieq xejn aktar. Jispikka wkoll il-parir ta' Josephine Sultana. Dak huwa l-parir tagħna, aħjar isaqsu jaraw kif jistgħu jibbenefikaw milli jitilfu opportunità. Għaliex aħna qed ninkoraġġuhom biex ikomplu jistudjaw f'livell terzjarju, sew jekk għadhom pereżempju kemm spiċċaw il-bachelors fil-każ tal-istudenti, jew għadhom kemm spiċċaw masters u jridu jmorru għal PhD u kif ukoll ħaddiema li jixtiequ jkomplu l-istudji tagħhom. Għaliex għandhom opportunitajiet akbar ta' xogħol kif ukoll anke li tkun tista' tirrifletti wkoll f'salarju aħjar. Fuq kollox u dimajnuna bħal din l-istudenti għandhom jieħdu l-opportunitajiet kollha biex jimmassimizzaw l-abilità tagħhom fl-aqwa interess personali u l-kontribut li jistgħu joffru lil pajjiż. Il-ġimgħa d-dieħla ir-Renju Unit jiddeċiedi jekk jibqax fl-Unjoni Ewropea jew inkella jekk le. Smajna ħafna diskussjonijiet, ħafna argumenti u aħna f'temp ta' ftit minuti ġbarna il-qofol ta' dana kollu. Nhar l-erba' r-Renju Unit jivvota. Ir-Renju Unit u l-Unjoni Ewropea mhux darba u tnejn ma qablux dwar x'għandha tkun id-direzzjoni u dak tal-ġimgħa d-dieħla jaf jidher bħala divorzju li ma seta' jkun evitat qatt. Sa issa l-istħarriġ juri li xejn mhu ċert għalkemm dan l-aħħar mhux darba u tnejn li dawk li jridu l-Brexit kienu fuq quddiem sew. Iżda kif wasalna sawn? L-Euroxettiċi dejjem kellhom rwol importanti fil-politika tar-Renju Unit. Ta' min jinnota li fl-1999 ir-Renju Unit għażel li ma jdaħħalx l-euro. L-isem ta' Nigel Farage huwa wieħed popolari ferm, iżda fil-kampanja referendum ħa rwol ċentrali Boris Johnson. They say that we can't do it on our own. They say that we can't leave the EU. We say that we can. We say that we're a great country.
They say that we have absolutely no choice. I listened to Amber Rudd's metaphor. We have no choice but to stay locked in the back of the EU car, driven in the wrong direction, going to a destination we do not want to go. We say we can take back control. Take back control of huge sums of money, take back control of our borders, take back control of our economic policy, our tax, our trade, and take back control of our democracy. Because that is fundamentally what this is all about. This is a once-in-a-lifetime opportunity for this country to speak up for democracy around the whole European Union. And I hope we do on June the 23rd. Illum ir-Renju Unit huwa mħasseb minħabba n-numru kbir ta' immigranti li jidħlu fil-pajjiż, partikolarment biex jaħdmu, inkluż Ewropej. Fid-dawl li fl-Unjoni Ewropea mill-moviment ħieles għal ħafna l-uniku soluzzjoni hija il-Brexit. Fost dawk li jridu jibqgħu fl-Unjoni Ewropea hemm David Cameron biex jisaħħaħ il-pożizzjoni tiegħu innegozja ftehim ġdid mal-Unjoni Ewropea fosthom b'garanziji għas-servizzi finanzjarji Ingliżi u restrizzjonijiet dwar id-drittijiet tal-immigranti. Well, I think immigration is a challenge, but I think everybody understands that you don't solve an immigration problem by wrecking your economy, which is what I think we do. But it's not a challenge to your house, to your job. They feel individually challenged by immigration. I think it is a challenge for everybody because of the pressure and because of the rate of change. And my argument is, look, there are good ways to control immigration. We need to do more to control it from outside the EU, which is, remember, more than half of the total net migration. And inside the EU, through my negotiations, securing this change so that people, they can come, but if they can't get a job and they can't support themselves, they have to go. And if they do stay, they have to work for 4 years paying in before they get full access to the welfare system. I think that's a change that has huge support in our country. It hasn't come in yet, but if we stay, it will, and it'll make a difference. Jgħid li l-Brexit tkun diżastru ekonomiku għaliex l-Ewropa tfisser nofs l-esportazzjoni tar-Renju Unit. Cameron jargumenta li Brexit tfisser deċenju ta' inċertezza. Iżda dawk li jridu joħorġu isostnu li s-sovranità qed titnaqqar. Jidher li l-kwistjoni se tkun marbuta ma' temi ekonomiċi u ta' immigrazzjoni. Għalkemm jiġi x'jiġri, il-ġimgħa d-dieħla relazzjoni tal-Ingliżi mal-Unjoni Ewropea se tibqa' tkun imqanqla. Donkom ġajtu issa illi one.com.mt huwa dak is-sit li jkun l-ewwel bl-aħbar. One.com.mt qed iwasslilkom l-aħbarijiet lokali, internazzjonali, l-opinjoni ta' bloggers u insomma aħbarijiet ta' kull xorta u opinjonijiet. Kunu intom ukoll li tesprimu l-opinjoni tagħkom permezz tal-kummenti. Inħeġġukom ukoll tkunu protagonisti. Ibatulna email bl-ister tagħkom fuq onenews@one.com.mt. Intant issa ser isegwu l-aħbarijiet. Grazzi tal-li segwejtu News.mt.